ħadd ma weġġa li ajruplan ta' Ryanair għamel inżul ta' emerġenza f'Malta. Jidher li l-ajruplan żviluppa xi ħsarat tekniċi fosthom f'waħda mir-roti. L-ajruplan telaq fis-7:09 lejn Bristol u għamel inżul ta' emerġenza għal ħabta tad-9:05. Kien mal-wasla tiegħu fuq il-gżira Awċija li il-kaptan irrapporta li l-ajruplan kellu ħsara fil-landing gear u telab biex jirritorna lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Iżda qabel għamel dan, l-ajruplan biddel ir-rotta u tar bosta drabi fuq Għawdex. Dan biex battal ammont ta' fuel milli kellu fit-tankijiet u bekk ta' jinżel lura Malta taħt kundizzjonijiet ta' emerġenza. Fil-fatt l-ajruplan Boeing 737 dem madwar sija u nofs iduru jaqgħad fl-ajru qabel ma għamel l-inżul ta' emerġenza fl-ajruport. Kienu bosta il-persuni li jgħixu mal-madwar li intabu li s-sitwazzjoni fl-ajruport ma kienx bħas soltu. Dan hekk kif semgħu numru kbir ta' sireni ta' vetturi ta' tifi tan-nar u tal-pulizija li ħadu posthom qrib ir-runway bħala prekawzjoni. Il-pulizija għal ukoll numru ta' toroq madwar l-ajruport. Miżura oħra ta' prekawzjoni kienet dik li sakemm jitlesta l-inżul ta' emerġenza ma jtiru u jinżlu ebda ajruplani fl-ajruport. Kawża ta' hekk numru ta' titjiriet ittardjaw. Fil-fatt kienu bosta il-passiġġieri li kienu qed jistennew għat-titjira tagħhom fl-ajruport ftit wara dan l-inżul. Ma naqsux il-kummenti bejn il-passiġġiera ta' x'kienu jagħmlu kieku kienu huma fuq dan l-ajruplan. B'xort tajba l-ajruplan għamel l-inżul ta' emerġenza mingħajr ħadd ma weġġa'. Minkejja dan, numru ta' passiġġieri kienu abbord it-titjira FR375 kienu qed ibatu minn xokk. Fil-fatt numru ta' psikologi assistew lil passiġġieri. Fl-ajruport inġabru wkoll xi qraba ta' persuni li kienu abbord it-titjira li semgħu b'dak li kien ġara u rridu jassiguraw li kollox għadda b'wiċċ il-ġid. It-titjira lejn Bristol telqet minn pajjiżna għal ħabs tas-sjani S10 b'ajruplan differenti.